Ix-xogħol fuq Vjal Ix-Xarolla qed jersaq lejn tmiemu mistenni li jitlesta sal-aħħar ta' Awwissu. Il-Ministru tal-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Puniċi spjega li dan il-proġett affaċċja dewmien mhux mistenni minħabba oqbra puniċi li nstabu tul ix-xogħlijiet. It-triq tax-Xarolla li hemm illum xjentifikament ġie pruvat li hija mibnija fuq triq oħra ta' żmien il-qedem li kien hemm f'dik iż-żona. U sibna wkoll li dik iż-żona tax-Xarolla fiż-Żurriq kienet abitata minn żmien il-qedem, tant li sibna oqbra ta' 2500 sena ilu u kif ukoll f'dalijiet paleokristjani, ġifri huma iktar riċenti minn 2500 sena ilu, però għandhom eluf ta' snin fuqhom u anke kartrazzi. Il-proġett sar b'investiment ta' kważi żewġ miljun euro u inkluda t-tibdil ta' servizzi ġodda ta' distribuzzjoni tal-ilma, drenaġġ, sistema ta' dwar ġdida, kanali għall-ilma tax-xita u pedamenti ta' triq ġodda, bankini ġodda u wiċċ ta' asfalt ġdid. Dan filwaqt li dan il-proġett bidel parti minn triq arterjali f'waħda residenzjali u bekk il-bibien ta' djar se jkunu mifrudin mit-triq li tgħaddi traffiku min-naħa ta' barra taż-Żurriq u tieħdu lejn ħalsafi u ħall-Kirkop. Il-Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali Borċ saħaq li twaqqif ta' Infrastructure Malta se jkun kruċjali biex ir-ritmu tajjeb li nqabad fuq ix-xogħol tat-toroq issa jkun sostnut. Aħna nafu illi kien hemm ċertu dewmien kif kont qed nispjega, però l-awtoritajiet ħadu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa sabiex intaffu mill-istess inkonvenjent. Inħarsu l-qoddim ukoll issa bit-twaqqif ta' Infrastructure Malta sabiex dan ir-ritmu illi għaddejjin fuq numru ta' toroq nżommuh, inżiduh, insostnuh ħalli Infrastructure Malta tkun timplementa 700 miljun investiment fis-7 snin ġejjin fuq it-toroq Maltin u Awċi. Il-Gvern jippjana li malli titlesta din it-triq tibda l-ħidma l-bini mill-ġdid ta' triq il-kuċċart f'ħalsafi li tmiss ma' triq ix-Xarolla